Il-president ta' Toyota, Akio Toyoda, ikkonferma li l-kumpanija ser tal l-isport tal-Formula 1. u għal li Toyota ma kellix għaz oħra ohra li s għara li soffrit telf kbir. Danu dovuta situazzjoni finanzjarja għazina li tinsab insab l-kumpanija, għara li ma rebħet l-ebda li għamil 139 li għadet sen Min barra dan il-kumpanija tlaqtet ukoll mir-reċessjoni finanzjarja li hawn bħalissa fid-dinja. Bit-tluq ta' toyota dan ifisser li mhu ser hemm l-ebda tim Ġappuniż fil-Formula 1 wara li t-tim li ieħor il-Honda irtira fil-bidu il ta' dan l-istaġun. Is-sewwieqa tat-tim Toyota Jarno Trulli, Timo Glock u Kamui Kobayashi mistennija għadu ma' timijiet oħrajn matul l-istaġun li jmiss. Trulli mistenni jingħaqat ma' Lotus fil-waqt li Glock xaktar xi Renault. Il-futur ta' Kobayashi huwa inċert.